Sitwazzjoni ta' instabilità fil-Lvant Nofsani issa mhux biss minħabba l-gwerra f'Gaza, iżda wkoll minħabba ritaljazzjoni tal-Iran għal attakk li Iżrael wettaq fuq bini ta' konsulat propju fis-Sirja fil-bidu ta' dan ix-xahar. Sitwazzjoni allarmanti miegħi waqt il-programm Ras Imbras, il-Kurunell David Attart, ex-deputat kmandant tal-Forzi Armati Maltin, illum irtirat. Sitwazzjoni allarmanti? Iva, is-sitwazzjoni hija ta' ċertu allarm. Wara illi kellna dak it-tit for tat bejn Iran u Iżrael, kulħadd qiegħed jistenna issa x'ser jagħmel Iżrael. Ara, nibdew, inti semmejt dak li jagħmel l-Iran fuq Iżrael x'għamel fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Tefa' 300 drone, missili ballistiċi, cruise missiles, għamel li analiżi militari ta' dan l-attakk fuq Iżrael li sa ċertu punt l-ewwel darba li ġifieri mill-1979 law mir-rivoluzzjoni, l-ewwel darba li l-Iran attakka l-Iżrael hekk mod dirett. Kien l-ewwel darba illi l-Iran attakka l-Iżrael b'mod dirett, ġifieri fejn attakka minn-art Iranjana l-Iżrael. L-attakk kien attakk ippjanat tajjeb ħafna. Kien maħsub ħalli il-missili ta' tipi differenti, ta' ranges differenti u ta' speeds differenti jaslu fl-istess ħin ħalli kif jgħidu they saturate l-air defenses ta' Iżrael. Fil-fatt ukoll tajb isemmi li kien hemm koordinazzjoni wkoll mal-Hizbollah u mal-Yemen ħalli l-attakki ma jibdewx biss mill-Iran u jaslu l-missili u drones mill-Iran, ma jaslu wkoll drones u missili differenti mill-Hizbollah fil-Lebanon u jaslu wkoll missili mill-Yemen. Imma rridu jweġġew l-Iżrael u ma rnexxilhomx, rridu jwasslu messaġġ, x'kien l-attakk? Ara, l-assessment tiegħi huwa dan. Kien attakk ta' veru, jiġifieri il-fatt illi militarment l-obġettivi forsi ma ntlaħqux, ma kienx għaliex ma pruvawx, jew għax ma kienux, għax l-attakk ma kienx ippjanat sew, jew inkella minħabba illi ġara xi ħaġa oħra. L-attakk kien attakk biex iweġġa l-Iżrael. Li kien hemm perjodu ta' preparazzjoni fejn l-Iżrael innifsu kif ukoll l-alleati tiegħu bħal l-Amerika, mbagħad daħlu anke pajjiżi oħrajn bħal Ingilterra, kellhom iċ-ċans jippreparaw ir-rispons biex jilqgħu għal dak l-attakk. U dan interessanti, inti qed tgħid isma' kien pjan maħdum tajjeb, kien pjan koordinat tajjeb, kien pjan biex il-missili jaslu kollha fl-istess ħin u allura iżommu lill-Iżrael okkupat, imma kulħadd kien qed jistenna li se jiġri xi ħaġa, l-Amerikani kważi kienu jafu eżatt se jiġri. Il-meta ma kinux jafu. Imma tajjeb insemmu illi r-riżorsi li jintużaw biex jiddefendu l-Iżrael bl-iskop illi kemm jista' jkun ma jkunx hemm eskalazzjoni ta' din il-gwerra ħanajdu hekk bejn l-Iran u Iżrael mhijiex sostenibbli. Tajb insemmu biss illi biex ġie defendut Iżrael is-sibt li għadda, l-operazzjoni swiet biljun euro. Biljun euro f'lejl wieħed inħarqu bejn missili ta' kontra il-missili, bejn fuel, aeroplani. Il-Patriot Amerikani intużaw pereżempju. Mhux il-Patriot biss, hemm numru ta' sistemi differenti għax intużaw anke air-to-air missiles. Ġifieri l-Iżraeljani kellhom anke aeroplani l-Iżraeljani, l-Amerikani u anke pajjiżi Arab. Pajjiżi Arab bħal Ġordan kienu diġà għamlu dikjarazzjoni li huma mhux se jħallu l-arja tagħhom tintuża biex jiġu attakkati pajjiżi oħrajn. Ġifieri din l-operazzjoni swiet biljun euro. Issa, kemm il-biljun euro jista' jonfoq kull pajjiż biex jiddefendi ruħu. Barra minn da, inti titkellem fuq riżorsi limitati ta' missili illi m'għandekx produzzjoni mort inti għand tal-ħanut ma għandek grocery xtrajt minnhom. Jiġifieri l-kapaċità militari iddum is-snin biex tinbena, l-investiment li jsir fil-fabbriki u anke fil-bini jieħu żmien. Jiġifieri veru illi kien l-attakk Iranjan ma kienx ta' suċċess militarment, imma wassal messaġġ lill-Iżrael illi l-ebda post f'Iżrael li kull post f'Iżrael jistgħu jilħuh. U t-tieni id-difiża kellha ċans tajjeb biex
biex tipprepara. Prepara ruħa. Imma allura minn dak kollu qed tgħidli bħalissa, inti issa qed tittinix nifhem li l-Iranjani militarment b'saħħithom u qegħdin hemmhekk, l-Iżraeljani waħedhom kontra attakk bħal dan mhux daqstant faċli jiddefendu ruhom. Le, ħanajdu hekk, l-Iranjani ilhom jibnu l-kapaċità militari tagħhom. Għandhom la jindhom, le li suppost din tipproteġihom mill-missili li jisparaw fuqhom. Imma fil-fatt inti għandek missili diversi. Per eżempju, waħda l-Iranjani għandhom il-hypersonic missiles, ġifieri li jtiru at 4 times the speed of sound. Dawk għadhom ma ntużawx. Ħanaslu f'ċirkostanzi fejn jekk l-Iżrael jiddeċiedi li attakka l-Iran, u jibgħat l-ajruplani tiegħu, probabbilment l-Iranjani jkunu jistgħu jattakkaw l-Iżrael qabel ma l-ajruplani Iżraeljani jirritornaw lura lejn il-bażi. Iġifieri teknikament l-Iranjani għandhom kapaċità llum li jidentifikaw il-bażijiet militari Iżraeljani minn fejn ħajtilqu l-ajruplani biex attakkaw l-Iran. U daw jisparaw il-missili tagħhom wara li l-Iżraeljani jkunu attakkaw l-Iran. U l-missili tagħhom jaslu qabel ma jirtornaw l-ajruplani. Jiġifieri teknikament isibu runways sploduti. L-hemmhekk sejrin lejn ritaljazzjoni bil-kontrassa lejn ritaljazzjoni Iżraeljana fuq l-Iran. Il-mexxejja dinija qed jgħidulhom isma' rażnu ruħkom, isma' ma neskalawx. L-Iran diġà qal isma' jiena risposta tiegħi tajta issa daqshekk. Però l-Iżraeljana min-naħa tagħhom qed jgħidu le aħna tweġiba tagħna l'hemm sejrin. Le, ara. L-Iżrael ħajkollu jagħti rispons. Ħajkollu jagħmel rispons. X'tip ta' rispons? U xi attakk ħajkollu jagħmel bil-fors. X'tip ta' rispons at the softer side tista' pereżempju tagħmel sanctions. All right? Dawk qed jitkellmu dwarhom diġà l-Amerikani u l-Ewropej. Koalizzjoni of the willing illi dawna jagħmlu sanzjonijiet iktar effikaċi kontra l-Iran u kontra key personnel fil-ġerarkija Iranjana. Ma jaħdmu sanzjonijiet. Ġifieri storikament li hemm immezzalajlu storikament is-sanzjonijiet iktar intużaw biex iwasslu messaġġ politiku milli biex ibidlu r-riżultat. U Iżrael qed jgħid mhux respons soft. Jiena naħseb li Iżrael ħajkollu jagħmel rispons militari. Issa kemm se jkun ibes ir-rispons militari, jiġifieri fuq estrem jista' jattakka l-infrastruttura nukleari li għandhom l-Iranjani. L-Iżrael ilu inkwetat fuq l-infrastruttura nukleari li qed jibnu l-Iranjani u din tista' tkun skuża tajba biex jiddistruġġi il-kapaċità nukleari tal-Iranjani. Imma x'inhu l-prezz li ħajkollu jħallas Iżrael wara li jiġri dan? Il-prezz mhux finanzjarju qed Le, il-prezz issa hawnhekk militarment. Għaliex il-kapaċità militari Iranjana tant inbniet matul is-snin illi l-Iranjani huma f'pożizzjoni li jirreaġixxu. Allura qegħdin sitwazzjoni li jekk Iżrael jirritalja probabbilment nispiċċaw bil-ġiex naħat joqgħdu sejrin hekk. Issa jista' jkun għaliex qabel ma sar dan l-attakk mill-Iran fuq Iżrael wara li Iżrael attakka l-konsulat fil-Libanu, kienu jsiru dak li jsejħu shadow wars. Jiġifieri gwerer qishom by proxy bejn l-Iranjani u l-Iżraeljani. Din kienet l-ewwel darba li l-Iran sabat saqajh u attakka direttament l-Iżrael minn art Iranjana. Jiena naħseb li r-rispons Iżraeljan ħajkun militari imma ħajkun rispons ikkalibrat. Jiġifieri ma naħsibx li ħajmorru għal nuclear plants, probabbilment jiena naħseb li imorru jew pereżempju għal bażijiet minn fejn telqu il-missili li attakkaw l-Iżrael, jew inkella anke imorru jattakkaw production sites fejn inbnew id-drones pereżempju, li tista' tkun option fejn huma ikunu taw risposta li reġgħu għamlu attakk imma m'għamlux xi ħsara kbira. Hemm riskju li din teskala l-gwerra u fil-Lvant Nofsani? Meta tintuża l-forza militari biex issolvi d-diskwit, dejjem hemm ir-riskju li tispiċċa fi gwerra totali. Naħseb li gwerra totali la hija fl-interess tal-Iran, la hija fl-interess ta' Iżrael u isqanqas fl-interess tal-bqija tad-dinja. Fil-fatt, pereżempju, l-Amerikani jagħmlu pressure fuq l-Iżraeljani biex ma attakkawx, pereżempju, oil refineries. X'inhu huma l-implikazzjonijiet? Ġifieri li jekk ikollna eskalazzjoni, l-implikazzjonijiet tal-bqija tad-dinja issa mhux biss għall-Iran u għall-Iżrael, għall-bqija tad-dinja x'inhuma? L-ewwel nett inti għandek l-Iran jikkontrolla tista' tgħid l-Straits of Hormuz minn fejn hemmhekk tgħaddi kwantità kbira ta' żejt li tforni d-dinja kollha.
huwa faċli ħafna militarment li l-Strait ta' Hormuz talqu. Alright, fil-fatt il-ġimgħa l-oħra kien hemm Special Forces Iranjani li ħatfu vapur kbir, alright, li faċli timblokka l-Strait bih jekk tkun trid, u ma jgħaddux vapuri. L-implikazzjoni huma kbar, l-implikazzjoni huma li għandek gwerra diġà fl-Ukrajna, li diġà qed ħalli l-impatti tagħha. Jekk kollok gwerra fil-Middle East, ovvjament anke ċertu pajjiżi Arab illi għenu lill-Iżrael fl-attakk Iranjan ikollhom jieħdu pożizzjoni differenti. U Iżrael jaf li m'għandux ir-riżorsi li għandhom l-Iranjani, alright, especially in the long term, jekk tibda gwerra ta' a war of attrition. Iżrael għandu problemi ta' popolazzjoni, għandu problemi ta' art, għax art relativament żgħira, u l-aħħar ħaġa li jrid jagħmlu li jaqgħad l-Iran mal-pajjiżi Arab biex jiġġieldu kontrih. U dik xi ħaġa li kienet tipprova tiġi gwerra ta' eżistenza għall-Iżrael. Iżrael jaf li kważi għandu l-appoġġ inkondizzjonat tal-Istati Uniti. Biden qala l-ġimgħa li għaddiet insa s-sitwazzjoni, insa d-disgwit fuq Gaza. Għandu l-appoġġ inkondizzjonat għad-difiża tiegħu. M'għandux l-appoġġ tiegħu inkondizzjonat. Ġiba bħala d-difiża tiegħu. Ġifieri pereżempju l-Iran seta' b'xi mod fl-istess kuntest, seta' ġifieri forsi kalkula ħażin, kien mument dan fejn l-Istati Uniti qed iħarsu lejn l-Iżrael b'ċertu mod u qed jiddistanzjaw irwieħhom minn dak li qed jiġri f'Gaza. F'daqqa waħda reġa' ġab l-Istati Uniti alleat kbir ta' Iżrael. Ħanajdu hekk, il-pressure fuq l-Iranjani biex intervjenu, ngħidu hekk. Wara li l-Ħamas għamlu dak l-attakk, kulħadd stenna li forsi l-Hizbollah li huma il-proxy forces tal-Iran fil-Lebanu ikunu iktar attivi. Fil-fatt, il-Hezbollah kienu measured ħafna fir-rispons tagħhom u ma tantx ħarġuhom biex jgħinu lill-Palestinjani tal-Ħamas fil-gwerra li kellhom mal-Iżrael. Jiġifieri hemm logħba ċess li qed tintlab bil-mod il-mod. X'jidhirlek, ġida kollu beda misrajdlek li bil-fors huwa r-riżultat dirett ta' hekk għax l-Iżrael u l-Iran ilhom bit-tikketta. Imma mis-7 Ottubru law mindu seħ dak l-attakk fuq Iżrael u mbagħad l-Iżraeljani daħlu f'Gaza, ovvjament it-temperatura għoliet. X'jidhirlek minn dak mill-mod kif il-militar Iżraeljan qed iġibruħu f'Gaza? Ħanajdu hekk, naħseb illi l-Iżraeljani kellhom jitlu f'Gaza minħabba dak li ġara fis-7 Ottubru. Ovvjament, naħseb li intużat forza eċċessiva, speċjalment fuq ċertu operazzjonijiet, u meta tħares lejn l-ammont ta' nies li mietu f'Gaza, l-ammont ta' nies li weġġaw f'Gaza, huwa numru sinifikanti. U dan żgur li ma jgħinx biex eventwalment nistab soluzzjoni biex l-Iżraeljani u l-Palestinjani kun jistgħu jgħixu fil-paċi flimkien. Ovvjament, hemm front ieħor hemm il-front tal-Hizbollah fit-Tramuntana, u mbagħad jekk inti tkompli tkabbar x'inhu jiġri fid-dinja, dak li ġara fis-7 Ottubru ġara f'ħin kruċjali tal-gwerra tal-Ukrajna. Mela qabel l-Amerikani kienu qegħdin jissapportjaw l-Ukrajna u kellhom front wieħed fl-Ukrajna fil-gwerra tal-Ukrajna ma' Russja. Issa l-Amerikani u anke l-Iżrael infetħilhom front mal-Iran. Jekk l-affarijiet ikompli jiddeterjoraw, ir-Russja ġa qalet li tgħin l-Iran. Imma għandek front oħrajn jistgħu jinfetħulek. Inti għandek iċ-Ċina li tista' tiftaħ front fuq in-naħa ta' Taiwan. U mbagħad għandek ukoll in-Nord Korea li tista' tiftaħ front fuq is-South Korea. Għaliex? Għaliex kulħadd jaf illi Iżrael jiddependi ħafna mis-sapport loġistiku tal-Amerikani. Jekk l-Amerikani jispiċċaw ikollhom jiddeployaw forces fuq 4 fronts, ifisser illi la jkun jistgħu jgħinu l-Ukrajna kif suppost, la jkun jistgħu jgħinu lill-Iżrael kif suppost, la jkun jistgħu jgħinu lit-Taiwan kif suppost. Allura hija sitwazzjoni delikata ħafna. U għalhekk kulħadd qed ikun meqjus, speċjalment l-Amerikani, qed ikunu ħafna meqjusin kawti fuq x'jistgħu jagħmlu. U għalhekk jien semmejtu bdej din l-intervista
Isma' dak li sar nhar is-Sibt biex jiddefendu l-Iżrael mhuwiex sostenibbli kuljum. M'hemmx biżżejjed riżorsi u ħin biex Iżrael jiġi difiż b'dak il-mod kuljum. Kolonel David Attard, grazzi ħafna tal-li kont miegħi il-programm Ras Imbras. Kunu magħna mit-tnejn tal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi.